Fl-aħħar sigħat il-COVID ħasdet il-ħajja ta' persuna oħra, din id-darba ta' raġel ta' 88 sena. B'hekk, it-total ta' mwiet issa tela għal 476. Fl-ewwel 3 ijiem tal-95 ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna Malta rat 3 imwiet kawża tal-virus. Fl-aħħar sigħat tħabbar ukoll li pajjiżna reġa' rreġistra ammont ta' każi pożittivi, dak ta' 832. Dan ifisser li fi żmien 3 ijiem il-każi pożittivi qabżu l-2000 każ. Jidher li 78 persuna qed ikunu meqjusin bħala mfejqa mill-virus minkejja li dawn mhumiex ikunu obbligati li jagħmlu swab test qabel joħorġu minn kwarantina. Meta wieħed jieħu dawn in-numri kollha f'konsiderazzjoni li każi attivi issa huma ta' 6519. L-Isptar Mater Dei żieda ta' 3 pazjenti biex bekk issa hemm 83 persuna, 5 minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Intant, it-tnejn filgħodu numru ta' persuni li tkellmu Net News għalulna li ċemplu biex jagħmlu swab test iżda dawn taw appuntament għal xahar ieħor li jfisser li l-swapping centers mhumiex ilaħqu mad-domanda. Jidher li biex wieħed jipprova jagħmel appuntament għal swab test qed ikollu jistenna kważi sija biex jirnexxielu jagħmel kuntatt permezz ta' telefonata. Dan kollu qed ikompli jitfa' aktar peace fuq il-ħaddiema tas-saħħa bl-aħħar jiem sa anke tintalab l-għajnuna tal-istudenti tal-mediċina. Mit-tnejn fettet ir-reġistrazzjoni għat-teħid tal-booster għal persuni tal-fuq minn 18-il sena. U numru ta' persuni li tkellmu magħna għalulna kif damu mill-inqas satejn jistennew fi queue fl-Università ta' Malta biex jieħdu l-booster hekk kif kien hemm mijiet jistennew. Dan fil-waqt li ċ-ċertifikat tat-tilqim minn 17 ta' Jannar se jkun validu biss għal 3 xhur mit-tieni doża u jibqa' validu biss għal 9 xhur oħra jekk tkun ħadd il-booster. Jekk ma tieħux il-booster, iċ-ċertifikat tal-vaċċin mhux se jibqa' jgħod. Minn 17 ta' Jannar, bars, ristoranti, gyms, spas, kazinos, snack bars, piscini, clubs, cinemas, teatri, attivitajiet sportivi u kwalinkwe attività oħra se jkunu aċċessibbli biss għal min għandu ċertifikat tal-vaċċin. Dan jeskludi tfal ta' taħt 12 sena li mhux se jilħaq ikollhom iċ-ċertifikat. Mit-tnejn, fl-attivitajiet kollha li qed ikunu organizzati kulħadd irid ikun bil-qiegħda mhux se titħallaq ebda attività b'nies bil-wieqfa. It-tiġijiet u l-funerali biss se jibqgħu bil-protokolli kif nafuhom illum. L-istabbilimenti kollha issa jridu jalqu sas-sija ta' filgħodu bil-miżura se tibqa' valida sa 17 ta' Jannar. Dan filwaqt li attivitajiet sportivi jistgħu jsiru iżda mingħajr attendenza tal-pubbliku.